Id-Deputat Nazzjonalista Beppe Feneka-Dami irrifjuta li jitla' jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi b'rabta mal-intħil dirett li sar fi żmien Gvern Nazzjonalista fil-Wayserf biex iddaħħlu kostitwenti nazzjonalisti jaħdmu f'din l-entità bejn l-2009 u l-2013. Beppe Feneka-Dami kien wieħed mid-deputati nazzjonalisti li għamel pressjoni fuq it-tmexxija tal-Wayserf sabiex jiddaħħlu nies tagħhom jaħdmu f'din l-entità governattiva. Feneka-Dami huwa ċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u ma rriżenjax mill-Kumitat anke jekk qed jinvestiga l-intħil tiegħu. Pressat mid-Deputat Laburista Robert Abela, Feneka-Dami baqa' jirrifjuta milli jixed. Ġifieri aħna minn din in-naħa ninsistu illi ġala darba llum kienet riservata għax-xhieda tan-naħa tal-Gvern. U l-ewwel xut min-naħa tal-Gvern huwa l-Onorevoli Feneka-Dami. Aħna nitolbu illi x-xhieda tinstema'. Inkella se jkollna nitolbu ruli. Naturalment, li ma jdaħħalx f'din il-premessa kollha huwa li jiena x-xut huwa iċ-ċermen ta' dan il-kumitat. U fil-moment li jrid nixed jiena, irid jinħatar ċermen minn Għażilt li tibqa' chairperson. U sarraħ moħħ mela ħanerġa' nsarraħ moħħ u ħanibqa' ċermen ta' dan il-kumitat. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li Beppe Feneka-Dami kellu jara li ma jibqax imexxi l-kumitat għal waqt dan is-smigħ sa mill-ewwel darba li tfaċċa ismu. Qal li la darba ma kellux diċenza jagħmel dan illum intalab jirtira biex jixed b'mod immedjat. Madankollu Feneka-Dami rrifjuta li jagħmel dan. Il-Partit Laburista staqsa minn xi qed jiddejjaq Feneka-Dami u x'għandu x'jaħbi. Qal li fuq kollox Feneka-Dami wera nuqqas ta' rispett lejn l-istituzzjoni li jmexxi hu. Intant fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi xedet id-Deputat Nazzjonalista Marta Sportelli li kienet direttur mhux eżekuttiv tal-Wayserf bejn l-2008 u l-2013. Jiena tat il-kariga bla ma ħarġet sejħa pubblika. Isem Portelli jidher f'emails li ntbagħtu sabiex jiddaħħlu kostitwenti nazzjonalisti. Iffaċċjata b'din l-email datata 12 ta' Novembru 2009, Portelli qalet lis-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia li trid tara kopja tal-email. Iżda Malli netat kopja u jiġbet li ma tiftakarx u li jista' jkun li xi ħadd iħekkja l-email. Ovvjament ma niftakarx jekk ħarġitx u jekk irċevejtix, però jien nista' nispjega dak illi hawnhekk qed jintqal. Qabel tasal hemmhekk, Dr. Portelli, biex nifhmu sewta, kien hemm nies oħrajn li kellhom aċċess għal dak l-email address u li setgħu jużaw allura? Jiena ma nistax ngħidlek iva jew le, għaliex nafu wkoll kemm isir hacking ta' emails, jiġifieri jista' jkun iva mela li xi ħadd iħekkja l-email, jista' jkun ukoll illi xi ħadd bagħat email għan-nom tiegħi dawn affarijiet illi ġraw. Hija naqset milli tieħu responsabilità ta' dawn l-emails. So qed nifhem li qed tieħu responsabilità għal dik l-email u x'hekk, Onorevoli Portelli. Grazzi. Jiena tajtek li spjega li kelli nagħtik. Marta Sportelli qalet li ma kienx isir intħil politiku, ma kienitx involuta fl-ingaġġ u ma rridx tgħid min kienu l-uffiċjali fl-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi li għamlu pressjoni fuqha. Kienet iffaċċjata wkoll b'email oħra datata fl-14 ta' Diċembru 2009 minn uffiċjali li jaħdmu fis-segretarjat tal-eks Ministru Jason Azzopardi. Quddiem dawn l-emails hija qalet li ma rathomx qar fuq il-Gazzetta Malta Today. Qalet ukoll li ma tkellmitx mad-deputati u nies li jsemmew fl-emails. Iffaċċjata b'email oħra datata Lulju tal-2011 fejn uffiċjali tal-Wayserf jgħidu li we need Chris on a number of issues b'referenza għal Chris Sajt, Marta Sportelli qalet li bħala bord tal-Wayserf qatt ma kellhom bżonn lid-deputat Chris Sajt.